Irridu naħdmu għal soċjetà aktar inklusiva li tilqa' lil kulħadd fi ħdana. Dan kien il-messaġġ li għadda l-Prim Ministru Robert Abela waqt iċ-ċerimonja tal-ftuħ tal-Europride Valletta 2023 fl-MFCC f'Taqali. Dr. Abela sostna li fl-aħħar snin il-Gvern għamel rivoluzzjoni fuq drittijiet ċivili bl-għajnuna tal-attivisti li ħadmu għal snin twal u bekk huwa tassew kburi b'Malta li qed tilqa' fi ħdana dan l-avveniment bħala l-pajjiż li jinsab fl-ewwel post tal-indiċi tal-ILGA Europe, post li pajjiżna ilu jokkupa għal dawn l-aħħar snin. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru tenna li l-imħabba u r-rispett m'għandhomx timbri. Ngħidilkom biss illi quddiem dawk kollha li huma xettiċi jien bħala Prim Ministru ta' dan il-pajjiż se nibqa' magħkom għaliex nemmen minn qalbi illi l-imħabba tirbaħ fuq kollox. Il-Prim Ministru rrimarka wkoll kif l-ugwaljanza hija xi ħaġa ħajja. L-ugwaljanza lija hija xi ħaġa ħajja. Hija twemmin illi rridu ngħixuh ta' kuljum. Tibqa' taġġusta għar-realtajiet differenti li jitwieldu minn żmien għal żmien. Trid tibqa' taħdem ta' kuljum biex tiskossja l-status quo. Irridu illi kull persuna twettaq il-ħolm tagħha, kull persuna tkun kuntenta hekk illi tgħix ġewwa pajjiżha, Għawdex u Malta li tant għandna l-qalbna. Fit-tmiem id-diskors tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela filwaqt li awgura kull suċċess għal dan l-avveniment mill-ġdid bagħat messaġġ ta' għaqda u inklużjoni. Ejja nibagħtu wkoll messaġġ lil min għadu forsi jsib diffikultà biex jgħix kif jixtiequ. Li aħna hawn il-koll għalih flimkien. Li s-soċjetà tagħna hija lesta illi tilqgħu fi ħdana. Ejja flimkien nibqgħu naħdmu favur soċjetà aktar inklusiva. Soċjetà li trid tibqa' twarrab il-preġudizzji u li ma tagħmel ġudizzju fuq ħadd. Iżda li tkun tħobb lil kulħadd b'mod ugwali għaliex Malta hija ta' kulħadd. Nirringrazzjakom u nawguralkom minn qalbi. Indirizzaw il-ftuħ tal-Europride ukoll il-Kummissarju Ewropew għall-Ugwaljanza Helena Dalli, il-Ministru għall-Ugwaljanza Byron Camilleri, is-Segretarju Parlamentari għal-Riformi Rebecca Buttigieg u l-President ta' Allied Rainbow Community Marija Zoppardi. Flimkien mal-Prim Ministru fit-tmiem iċ-ċerimonja tal-ftuħ huma iddikjaraw il-Europride miftuħa. L-attivitajiet se jkomplu għaddejjin f'pajjiżna sa 17 ta' Settembru fejn minn nhar it-tnejn Pjazza Tritoni se tkun imlibsa apposta l-okkażjoni. Hawnhekk ta' kull filgħaxija se jkun hemm diskussjonijiet varji u interessanti marbuta mat-tema tal-ugwaljanza bilan li aktar nies isiru konxi ta' realtajiet li l-komunità LGBTIQ+ tiffaċċja. Għawdex ukoll se jkun integrat f'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet bil-sibt se jkun qed jittella spettaklu speċifiku bil-qofol jintlaħaq ukoll bil-Pride March. Il-kantanta ta' fama dinija Christina Aguilera flimkien ma' diversi kantanti Maltin bħalira Losco Emma Muscato The Travelers se tkun qed tagħti kunċert b'xejn lu tant mistenni fuq il-fosos tal-Furjana nhar is-16 ta' Settembru eżatt wara l-marċ prinċipali tal-Europride.